Eċċellenza President ta' Malta, Sinjuri, nagħtikom merħba għal din il-kommemorazzjoni li fiha se nkunu qegħdin infakru lil Lino Spiteri, politiku, ġurnalista, ekonomista, imma fuq kollox bniedem tad-demm u l-laħam, poeta u novellista. Illum se nsellmulu b'kitbietu imma wkoll permezz tal-pinna, il-kompożizzjoni u l-vuċi ta' wħud minn dawk illi kienu l-aktar qrib tiegħu. Għaldaqstant żewwaqna l-programm b'kanzunetti u poeżiji magħrufa illi se jinterpretawhom l-aqwa il-ħna ta' pajjiżna. Ħafna minna jiftakru li Lino jibda il-karriera ġurnalistika tiegħu mill-paġni tal-Malta News u l-pinna ħabrika tiegħu baqgħet għaddejja ma taqta' xejn fil-ġurnali prominenti tagħna. Imma kif osserva tant tajjeb il-professur Oliver Friġġieri, fil-qofol tal-identità tiegħu Spiteri u novellista, wieħed mill-ftit, u aktar ftit mill-lat żgħir tal-poeti tas-sittinijiet illi ġeddu b'serjetà kbira lin-narrattiva lokali u aġġornawha b'konsistenza kemm formali u kemm tematika. Friġġieri osserva wkoll illi fin-novella Lino Spiteri huwa wkoll poetiku għaliex jittraduċi f'niżġa illi tissuġġerixxi il-misteru, l-enimma, id-dubju, is-sentiment moħbi taħt l-iskorċa xierfa tal-loġika esperjenzali. Minħa l-oħra fil-poeżija jirrakkonta wkoll iħallat il-metafora mar-rappreżentazzjoni narrattiva. Ta' bilħaq li Lino Spiteri jibqa' il-politiku tad-demm u l-laħam, kif għammet l-ewwel ġabra ta' novelli li kiteb fis-snin 60. Ir-realiżmu soċjali irrikonċiljah ma' twemmin nisrani li ħaddan u sarfu f'ħidma politika umanizzata li għandha tibqa' għajn ta' ispirazzjoni għalina l-koll. Dawn nittamaw huma ftit mis-sentimenti li nixtiequ naqsmu magħkom illejla f'dan il-programm li sar fuq ix-xewqa personali tal-eċċellenza tagħha il-President ta' Malta. Għalhekk nagħtu bidu għal din is-serata billi nistieden issa lil Viktor Fenek biex jagħmel id-diskors tiegħu. Mill-mewt ta' Lino Spiteri jiena tlift ħabib ta' veru. Bdiedem sinċer lil-passi tagħna. Lil-passi tagħna sikwit imxew f'linja parallela fil-qasam mhux tal-politika imma tal-ġurnaliżmu u tal-letteratura. Sirna nafu l-xulxin fl-aħħar tal-ħamsinijiet meta tnejn konna għalliema fl-iskola primarja ta' St. George ħal-Qormi fejn il-papa tiegħek kien is-senior teacher. Mbagħad sentejn wara kienu batuna fl-iskola ġdida ta' San Bastjan. Matul da żmien sirna ħbib tal-qalb u lansertajna tnejn inħobbu l-letteratura. Naturalment konna nqablu l-kodba li qed naqraw, inpartuhom kif ukoll naqsmu l-ewwel attentati letterarji tagħna ma' xulxin. Ftit wara Lino mar jaħdem mas-servizzi Ingliżi u tlifna l-kuntatt tal-bosta snin. Imbagħad tfaċċa f'daqqa waħda fil-qasam tal-politika b'sensiela ta' artikoli friski fil-ġurnal Il-Ħelsien. Min hemm bdiet il-mixja tiegħu fil-qasam politiku. Inserta wkoll li dak iż-żmien il-Malta Labour Party kien vara The Voice of Malta, ġurnal bl-Ingliż ta' nhar ta' ħadd, u li kienu stidnuni biex nieħu ħsieb il-paġni tal-isport. Hekk Lino u jien bdejna niltaqgħu kważi kuljum Mayfair House fejn kienet l-istamperija dak iż-żmien. Fis-sena akademika 1966-67 insertajna it-tnejn qed nistudjaw l-Ingilterra u Oxford u jien Londra. U ġieli kien jinżel iqatta' weekend miegħi. Kont nirranġjalu joqgħod fl-istess House of Residence u tgħidx kemm postijiet żorna u kemm għaddejna minn esperjenzi. Ma fuq kollox iddiskutejna fit-tul dwar ġurnaliżmu, letteratura u soċjetà Maltija. Lino kien qed jistenna li lura f'Malta se jingħata l-editorjat tal-Orizzont, imma meta rritorna ingħata l-Malta News.
Għal-bidu maħax gost, għax taq leadership usa. Imma bis-soltu professjonalità tiegħu stinka bisħieħ biex li l-Malta News jagħmlu ġurnal den, serju u anki nieqes minn partiġjanizmu eżaġerat u hekk iservi aħjar l-għan nazzjonali. Imma kif jgħidu, fil-politika ibża l-aktar mill dewwa ta' ġewwa. U sapedew hemmhekk u kif jistqar f'sid versi li fihom ħafna xtomot, nostor, nikxef, naħbi, ngħid, jien ħieles u rrid li jkolli ngħid, ngħidu biex ngħix. A man in his life plays many parts, naturalment kulħadd jafa ta' Shakespeare din. U Lino, kittieb, politiku, ekonomista, deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali, lab ħafna ruoli u labhom sew. Ma fuq kollox, l-Iżda Salih kienet dejjem il-familja kotrana tiegħu. Il-politiċi jiġu jmorru bit-tajjeb u l-ħażin li ħallu warahom, imma bħala bniedem li kont nafu mill-qrib, għat li mhux dejjem qbilna għax kull triq fiha l-ħotob, lil-Lino nibqa' niftakru għall-umanità tiegħu u li minkejja kollox dejjem fittex it-triq tas-sewwa. Xhieda ta' dan hemm il-massa ta' kitbiet tiegħu. Sew dawk letterari u artikoli kotrana ta' ġurnaliżmu politiku u aktar tard ta' kummentarji soċjali fejn anki hawn ħaddem l-ideal ta' analiżi onesta. L-ottimizmu kien l-essenza tal-karattru tiegħu. Nagħlaq għalhekk b'waħda mill-poeżiji żgħar favoriti tiegħu u tiegħi li deret ukoll fuq il-biljett tal-mewt, nimmaġina li kienet għażla tiegħu bħala l-aħħar tislima lilna wkoll. Taqtawx qalbkom, il-ħalel jorqdu, ir-riħ idur fejn illum hemm ix-xewk għad jitla għada l-fjur. Ringrazzjakom. L-attività letterarja ta' Lino Spiteri nistgħu naqsmuha fi tlieta. Fin-narrattiva l-ewwel insibu l-ġabra ta' novelli ta' Demm u l-Laħam. Mbagħad ħala ta' Żożija u stejjer oħra. Kitbiet oħra ta' novelli jinsabu miġbura fil-ktieb Żewġ Tiħbieb, Anatomija, Il-Ħallil u stejjer oħra. U r-romanz li fih il-kredu politiku fejn il-letteratura tissieħeb mal-politika. Rivoluzzjoni dominori. Sakemm naslu għal novelli aktar reċenti mal-ħmura tas-Silla u stejjer oħra. U dan tal-aħħar fejn jixrob il-qasab fis-sajf. Il-poeżija ta' Lino Spiteri aktar intima hija miġbura f'żewġ kotba, stqarrija u ieħor b'isem li kważi jiġbdek u jkexkxek, jien nimxi waħdi. L-attività ġurnalistika hija miġbura fi ktieb Għalik. Lino, f'dawna it-tlet tipi ta' kitbiet, kemm tħossok infisser l-aktar u fejn l-aktar fissirt lilek innifsek? Dak li hija l-ġabra ta' l-artikoli mhux qed infisser li l-nifsi, l-opinjonijiet tiegħi ma qiegħed nikteb fuq is-soċjetà mhux t-tifsira tiegħi nnifsi. F'sens letterarju naħseb li żied tfisser lek innifsek huwa permezz tal-poeżija. Fil-poeżija l-iktar poeżija intima kif fissir ta' Inti George u kif inhi f'dawk iż-żewġ ġabrijiet u għandi ġabriet oħra li l-qudiem joħorġu hemm il-bniedem, hemm ir-ruħ tal-bniedem il-ġewwieni tal-bniedem, anke l-affarijiet l-ispirtu moħbi tal-bniedem hekk trid. Imma naħseb illi fejn niżel li jinkomdu li qed infisser il-mod kif irid nitfisser jien hija fin-novella. Fir-romanz żgur li romanzier minix, ktibt wieħed fil-fatt rivoluzzjoni u ma ktibx iżjed. Imma fin-novella infisser li l-nifsi fis-sens li hemm ħafna minn innifsi ġon novelli. Imma iżjed minn hekk hemm ħafna minn kif nara s-soċjetà jiena riflessa fin-novelli. Mela jiena bħala kittieb, jiena bħala bniedem għalkemm nikteb fit tliet oqsma li irreferejt għalihom inti, barra oqsma iżjed tekniċi l-qasam tal-ekonomija affarijiet bħal daw, jiena ir-ruħ tiegħi, l-ispirtu tiegħi, l-għajnien tiegħi u l-kritika tiegħi, l-apprezzament tiegħi
li żeħilli joħorġu naħseb hija fin-novelli tiegħi. Tal-Maltiż bil-ħalat għalaw kif dmuħek fuq il-warda lew demlu lit la tibkix titnikkiċ tibza xejn risa żmien il-fidwa li fih tal-qawwi driħ jagħtik ħelsin dejjem la tibsa xejn mill-flejn. Ja poplu ġwejjed ja poplu kemm se ddum maħkum. Tal-Maltin ma sidrek żomm f'kull ħin tajmek. Sabiex wasalna saw, ħteġilna naffrontaw fiex konna fejn qegħdin sewwitmu f'dan il-ħin bandiera tal-Maltin. Għad ma sibtix triq is-sew xkejkna l-art ara kif ismek xtaqu jnessu klimek ukoll sib id-dawl barri dlam tibża xejn wasal żmien ħlusitek li fih il-kbir divin jagħtik ħelsin dejjem la titriex mill-flejn. Ja poplu ġwejjed ja poplu kemm se ddum maħkum. L-bandiera tal-Maltin ma sidrek żomm f'kull ħin tajmek. Sabiex wasalna saw, ħteġilna naffrontaw id-lam. Fiex konna fejn qegħdin sewwitmu f'dan il-ħin bandiera tal-Maltin. Fiex konna fejn qegħdin sewwitmu f'dan il-ħin bandiera tal-Maltin. Ismagħhom lefieret. Ismagħhom lefieret iwersqu ħanina, iwersqu jsejħuli bismi. Taf għalfejn qed iwersqu lefieret ħanina, iwersqu u bismi sejħuli. Iridu jihduni sireni ma' ġembhom,
Iridu li nħalli d-dar, il-wens li wledi u inti tatuni, u ninsa dak kollu li sar. Iridu jaqilawni minn fostkom, joftmuni minn dak li nħobb, jiġbduni lejn il-blat fejn jgħixu, fejn jaħqru minn femtu kien sod. Ismaħħom lefiret iwersqu, joffru li tal-ġmiel din u dik, idendlu li l-peprina li tnessi, itnessi kull ma qatt sibt fik. Jekk nisma' twerżiq tal-efiret u nħalli l-benna tad-dar, insira frit bħalhom u magħhom naħdem biex intemm dak li sar. Biex l-ilma tas-safa indardar, biex nobżoq il-ħmiex fl-ikalnir, imbikkem l-ispirti ferrieħa u l-ħieles mill-lum namlu l-sir. Jekk nisma' twerżiq tal-efiret, nikseb seta sewda bħal din, u sakran f'dis seta demmija, ninsa t-tajjeb u kull mowwarzin. Mela smaħħom lefiret ħanina, u bil-qawwa ta' rittek sikkithom, żommni miegħek, afassni, geddiżni, b'ġismek sur il-qani minn ħarsithom. Ma widnejja qiegħed xuftejk mellisa u l-sin li sigriti bejnietna. Kliemek tarka għamel għal-ħsibijieti tilqa l-vleġeġ tal-ilħna deffisa. Għajnejk sammar ġo ħarset għajnejja biex għal-ġmiel sireni tamini. Ġib li ż-żar sewa hawnhekk ħdejja, barra d-dar nerġa' mmur qatt tħallini. Imbagħad jistgħu iwersqu lefiret, jistgħu bismi jsejħuli sireni, jekk tostorni kif tlabtek tamilli, ħaj wersqu lefiret, ħaj sejħuli bismi ħanina. Thank you. X'namel jekk inti ddum, x'kien li ħallejtni jekk tlaqtni nar kliem, insejt kemm konna ferħana flimkien, għalfejn iżjed ma ġejtx, mingħajrek ma nafx ngħix, u x'nista' qalbi nsit il-fel u moħħi ma jsib ser, infittxek u lilek ma narax, ngħajjat u inti ma tismax, inħobbok u ngħix mingħajrek ma nistax. Bibu f'għajnejja nafsek miegħi, kliemek f'udnejja u maħbub tiegħi, imma inti għawdejja ma tinsax. Konna ninħabbu wedna l-xulxin, li jiġri x'jiġri nibqgħu dejjem viċin, l-imħabba tnejn mitlu fik, sabiħ kien il-ħolqien u x'nista'
Silta minn novella Jum il-Ministru. Daħlulu ħdeħ lil min kien imiss, raġel daqsiex mibni qisu torri milli tella l-Grammastru Deredin biex jassu il-Gżejjer. Bir-riħ minn mixietu itajjar 2 min-nies bla ma jkun misshom bideħ. Allura Gian Pawl, x'minnek? Spiċċajt bla xogħol? Dan x'kien staqsa lir-raġel li kien resaq qudiemu għall-ewwel darba. Billi kien qafas il-ħin u rid jilħaq jagħti ftit attenzjoni xierqa lil galoppina ta' sieħbu, għax dawk mhux sikwit tersaq xi waħda minnhom, ma kienx ara iżjed mill-isem fuq il-karta. U suġġett fir-rokna fejn iniżlulu l-ħtieġa li jkun marlu dwara dak li jkun. Il-karta ta' Gian Pawl kienet immarkata impjieg. Il-biċċa l-kbira li jmorru għandu kienu jimmarkawhom jew hekk jew housing, jekk mhux ġieli wkoll it-tnejn f'daqqa. Ma spiċċajtx sinjur li għadni qallu ta' qudiemu, leħnu ġwejjed u mieles ma kontx torbtu malajr mad-daqs tiegħu, imma għajnejh kellu ħabta jwaħħalhom f'ta' qudiemu qishom imsiemer jikwu. Mela beda se jsaqsih waqt li reġa' ħares malajr lejn il-karta. U sinjur, ma jistax ikun nibqa' fejn qiegħed, fejn tefani dak il-bravu? Fejn taf kemm sirt imbagħad b'dari? Nixtieq x'imkien fejn ma mbagħtix, sinjur, dak li nixtieq. Tgħidx kemm qiegħda tinkwieta l-mara? U jgħid dan serraħ fuq l-iskrivanija drieħ qisu fera ta' ħarruba u miel il-qudiem. Għajnejh il-ħin kollu msamrin f'tal ieħor bla ma mqar itebtibhom darba. Il-Ministru żamlura tbissima qarsa għalkemm ġewwa fih innifsu ħasel diġà se jibda jitberen. Talbiet bħal dawn ix-xeba jisma' minnhom. Ftit wara li tela l-ewwel darba l-Parlament għadu ħalib ommu fis-snienu, lil-mara ta' wieħed li talbitu xogħol għal żewġa fejn ma jbatix, għalila biret illi kieku jaf x'imkien fejn m'hemmx tbatija jaqbad u jmur huwa stess. Tagħtu xeba l-sin benġlitu, oħa waħda mill-ewwel tagħlimiet xierfa tiegħu. Fil-politika trid tlablab kemm tiflaħ kontra tan-naħa l-oħra fuq it-trakk, ir-radju u t-television. Iżda man-nies trid tikdem il-sinek u tisma' u tisma'. U aktar ma jkunu min-naħa tiegħek, aktar trid tikdmu bil-qawwi u tidher li qiegħed tisma'. Edbati Gian Pawl, edbati, setaw dewk mod ieħor setaw. Naraw insibu xi ħaġa aħjar ta' naraw. Mela le, fejn tixtieq tmur għajdli? Mal-gvern, sinjur, wieġbu ieħor minnu fih. Nixtieq nidħol mal-gvern dak li rrid jiena, aqta kemm isserraħ rasa l-mara. Żgur tkun taf li minix imbagħti, ma jħassrunix bix-xogħol. Il-Ministru ħass it-tweġiba li ta' darba żmien ilu tagħti biex terġa' toħroġ issa. Iżda tul is-snin kien tgħallem ukoll iniżżel ix-xadba ta' rażan malajr fuq waqtiet bħal dawn. Mal-gvern u daqsxejn niebes illum Gian Pawl u daqsxejn niebes tsek ħosbien. U għaliex, sinjur, staqsih mill-ewwel ieħor leħnu beda jinbidel. Iżda għajnejh għadhom imsamra f'ta' qudiemu bħal qabel. U għax hemm wisq nies mal-gvern Gian Pawl, wisq nies, u iżjed ma jkun hemm nies mal-gvern, aktar il-gvern irid jiġbor taxxi minn fuq kulħadd biex iħallas lil dawk in-nies. Tifhem Gian Pawl, tifhimni? U s-Santa Glorja, sinjur, għall-paga tiegħi mhux se jsibu taxxi? Ħatfu l-ġolf imqanqal, iressaq wiċċu iżjed leħ. Dan kemm se nqumilhom jien? U wara kemm qegħdin ministri intom? Issa qajn tas-sallur, sinjur, taxxi biex titħallsu intom issibu mhux tassew? Dejjem teħdu għall-paga naħseb xi tajt. Wara kollox anke jien inħallas xi naqra taxxa biex intom tieħdu l-ħlas tagħkom. Mhux fuq kollox hemm it-taxxi ngħid jien, x'taħseb int? Waqt li għajnejn ir-raġel bernu ġo tiegħu, il-Ministru għaqqad pon marsus taħt l-iskrivanija
biex iliġġem lilu nnifsu. Ma' oħrajn għal-muħ kemm għal-muħ snin rrid ma jkunx f'siktu għal kollox biex juri daqshekk rażan. Iż-żejjed inbiddet. Iżda dar raġel der boqqa brodu ġmielu u mhux ta' min jitlef l-erre miegħu għalkemm xebaw jinfdu bajneh. Jiddispjaċini Ġan Pawl, tassew jiddispjaċini, ta' fint ir-regoli mhux jien nagħmilhom. U ma naħsibx li inti qiegħed għal xejn, Sinjur, żiemel bħalek, ir-raħal tgħidx kemm saru jsemmuk, ħadd gost nivvota lilek dit-darba jien u miegħi il-mara u omma wkoll ta' dawk jagħmlu li ngħidilhom. Għax aħna min jaqdina rridu, mhux nofshom mejtin bħal ieħor li għandna. Ma tarax fejn tefani lili ħej. Ara, Sinjur, ħanajdlek, kompla waqt li wiċċu qisu qorob iżjed lejn ta' quddiemu. Jimxi fuq il-fus ta' għajnejh imwaħħlin f'tal-ieħor. Għax ma taqbadx u ddaħħalni miegħek. X'nagħmel miegħi? U mela, Sinjur, miegħek tennielu kalm. Anki bil-kuntratt noqgħod jien bħalma daħħalt lil ġolu ta' Awxalina u lil Bram u l-qasba. U ħanajdlek, naf xi jfisser, naf li mhux għal dejjem, tispiċċa int, nispiċċa jien, kif jispiċċaw ukoll ġolu u Bramu. Tajjeb hekk, Sinjur. Raġel jien, staqsih ferħan xirresaq lura jidritta daru. Fuq kollox, kompla, ħanajdlek din ukoll. Li ssibni tafx. U kif issibni? Bejnietna dawk li għandek xejn ma jaqilawk u ma tistax taħlef li ssibhom meta teħtieġhom. Wieħed zaq kbira kemm trid imma jibża minn dellu. L-ieħor gozz Adam imma jagħmel l-arja bil-bum-bum għati għallik. Bija ma ġembek, Sinjur, la trid bum-bum u laqqas ħadd mhu se jersaq lejk. Miegħi ħadd ma jersaq biex jilab, iżjed u iżjed jekk jidrawni li dejjem miegħek. Inżommu l-bot, Sinjur, ibqa' żgur. U bekk la tbagħti int u lanqas imbagħti jien. Imbagħad jekk jiġi l-bżonn għax qatt ma tista' tgħid, xorta ħadd ma jilħaq imissek għax minn dawn ħadd ma jgħaddili. Allu u jiftaħ f'wiċċu pari dejn daqs żewġ pali tal-bajtar tax-xewk. X'taħseb, Sinjur, mhux qiegħed nitkellem sewwa? Imdorri jagħmel id-diskorsi hu iżjed milli jsiru lilu, il-Ministru tħajjar iwaqfu iżjed minn darba. Iżda baqa' jgħid lilu nnifsu li aħjar le mhux ta' min imerjeħ wisq lil dan, waħdu miegħu fl-uffiċċju kif kien, iżjed u iżjed meta der illi marra f'sew u kkonfermalu s-suspett illi kellu, illi wieħed mis-sewwieqa tiegħu iġor l-armi fuqu. Fuq kollox jekk jużah tajjeb bniedem bħal dan jaf ikunlu ta' siwi jekk meta tibda tisħon il-qija kif għandha ħabta tagħmel. Kull għodda għandha xogħla. Ara Ġan Pawl qallu, laqija tpoġġija hekk. Nara x'nista' nagħmillek, iva nara. Għall-ewwel imqar inqabdek watchman ma' dal-palazz, ma tbatix wisq. Il-qudiem nirrenġaw aħjar il-biċċa, imma għatini naqra ċans. Tajjeb ħabib. Għall-aħħar kliem waqt li qam is-siġġu mar lejn l-ieħor biex jurih lill-laqa intemmet, tabtablu fuq dak daru qisu tieqa bil-persjana miftuħa u mexa miegħu sal-bieb fejn ħadlu bidu. Nibgħat għalik m'għandhomx ħalli fi ħsiebi, qallu waqt li ġibet idu mtarxa lura mill-morsa tal-ieħor. Min ġej mill-bot
nofsnar. Ġmielek maraw, ġmielek jaraw, biz dawn għajnejn, għajnejn li bkew għalik. Lejju l-ħoss, lejju l-vers, għabil għanja li ma tafx kif, ħaddej li daru d-dmur. Lejju s-seb, lejju l-matutin, l-isba fost il-nermin, ġiri bajdan bifur. Għalun raw, tfajjel samrani hu fġowin. Għalun raw, jimraħu jaqtar ranċiż. Ġmielek marax, ġmielek jaraw, biz dawn l-għajnejn, għajnejn li bkew għalik. Lejju l-ħoss, lejju l-vers, għabil għanja li ma tafx kif, ħaddej li daru d-dmur. Lejju s-seb, lejju l-matutin, l-isba fost il-nermin, ġiri bajdan bifur. Lejju l-ħoss, lejju l-vers, għabil għanja li ma tafx kif, ħaddej li daru d-dmur. Lejju s-seb, lejju l-matutin, l-isba fost il-nermin, ġiri bajdan bifur. Total 39. Matriċ ekonometrika jew użu ta' kompjuter biex taħdem it-total ta' 39. Twelidt taħt dell il-faqar, trabbejt f'tal-mart il-krua bl-imħabba mtaffija. Matul it-triq għext 1000 tensjoni, tqabatt ġomit battalja, mal-ħajja, ma' ħbiebi, mal-mitra, ma' niesi u miegħi. Irbaħt u tlift bla ma tallimt biżżejjed, daqskemm ma trix tkun ġwejjed iż-żejjed, trid tħalli l-wisa f'qalbek għal min ġwejjed mu lanqas. Tul 39 sena, il-jien u lilin minnu dejjem ta' dejjem baqgħu f'taqtija mingħajr sliem, mingħajr tmiem. Matriċ ekonometrika jew użu ta' kompjuter biex taħdem it-total ta' 39 sena. Imneżza mill-modrija, imkeffna fil-gburija. Rajtek fil-ħodu, titħak qalbi ħdura, taġdini fuq ġijuġi żmina, safja bla nikta u fuqek dik il-ħmura li tixel fit-twelid tax-xemx ħanina. U rajtek f'nofsinhar ħimet minn xura fuq is-silġ tal-olid il-bisu żid
jien nimxi waħdi. Fej sejjer żagħżugħ, fej sejjer titbellaħ waqt wieħed ta' sabar m'għandekx. Fej sejjer imaġġel ma tafx x'inhu rażan waqt biss fl-istess post ma ssibekx. Jien sejjer ġirja waħda, mitluq għalon it-triq, tar-rabta ħlift iċ-ċaħda li nkun ħieles nixtieq. Jien sejjer fejn joħodni n-nifs li tani Alla, ma rrid li l-ħadd isodni bit-tama ta' minn falla. Bħal-rieħ li ma jrid żwiemel, xmara mingħajr l-ġim, bħal farfett ma jafx rabta, il-ħin li m'għandu żmien, jien nimxi waħdi, waħdi. Tieħu fejn tieħu t-triq, dejqa u mix, fil-wita u fit-tela, insib x'insib, jien waħdi nimxi, waħdi. Mill-firxa tal-Eliq, mill-ġonna siġar frott, mill-araq tal-barriri xogħol najrot, it-talb l-ismewit. Min ġol widin moħbija, min ġol irtuni ħid, min fuq l-olid xemxija, il-għanit kribit tanit. Mal-qalbnin wassalna, mil-bnad harim wensin, sakemm fit-toroq tħallna maħqurin għal-ħobs maqtulin. Irridu għadna lura bil-ktajjenin xeklin, imjasra sħiħ bil-bula tal-kefri brannizmu min. U issa wasalna fil-ħin biex nsejħu lill-familja Spiteri biex tippreżenta numru ta' kodba ta' Lino Spiteri illi se npoġġuhom fil-librerija illi inaugurajna ftit ta' żmien ilu il-librerija Dunanton Butiġiġ fil-Palazz tal-President hawnhekk. U nsejjaħ lil Joe Borg, ma ftemnijiex li ta' nsejjaħ il-Joe Borg biex jiżi hawnhekk ħajjilqa' l-kodba wkoll flimkien mal-President.
Joe Borch huwa s-segretarju tal-Akkademja tal-Malti. Allura, peress li l-Akkademja tal-Malti flimkien ukoll mal-Librerija Nazzjonali qed jieħdu ħsieb il-librerija xira illi kif jagħtaw jiġu preżentati lilu wkoll. Qabel ma nistieden l-eċċellenza tagħha biex tagħmel id-diskors tal-għeluq, għandna sorpriża żgħira għalikom l-iktar għall-familja Spiteri. Mela jienu nqalleb fil-ħafna x'jgħidulhom dawk tapes illi għandi ta' programmi antiki tiegħi, programmi ta' tfal speċjalment. X'insib? Insib xi ħaġa illi xtaqt naqsama magħkom. U ħanarawha dal-waqt di. Nħallu fidejkom issa. Jekk tiftakru is-sena li għadha kemm intemmet kienet is-sena iddedikata għaż-żgħażagħ u l-mużika. Is-sena li għadha ġdida għadha kemm bdiet propju illum hija s-Sena Internazzjonali tal-Paċi. Aħna illum se nipprovaw naqdu dawn it-temi flimkien u nwasslu il-messaġġ tagħna permezz tal-kanzunetti. Fuq versi ta' Lino Spiteri u mużika ta' Lincoln Spiteri nisimgħu issa il-kanzunetta Jiena Żagħżugħ ikkanta Lincoln Spiteri. Mela, ġifiri, il-mużika kien ikkomponija Lincoln stess minn dejjem kien f'dik il-linja. Intant nistida nissa l-eċċellenza tagħha biex tagħmel id-diskors tal-għeluq.
Vivian, Bertrand, Noel, verament grazzi li għedinaw għax ma konniex nkunu kompluti jekk ma kienx ikunaw intkom li tafu l-lin aktar mill-li jafu kulħadd. U mhux ħanamel, rimarki ħanamel jena, ma naħseb li Lincoln tani l-battuta aktar minn kollox, għax il-Matilda tilhamma il-kidba tal-Lino. Kollha meaningful. Imma anka dik il-kanzunetta li kienet maħsuba għal Lincoln 8 snin, u xek 8 snin għattu li kellu, jew insomma, forsi dik l-età. Tismaħħa u kemmija relevanti anka l-lum. Jina laqbadnija fuq it-tfal, ħansemmi t-tifla tiegħi. Karmi jafax qabel ġejna s-sala, ċempilt it-tifla tiegħi, għattila fakkarni għattila f'dik il-biċċa proza li kont li kellek l-iskola, għax it-tifla tiegħi fil-waqt li Lino kienet tafu ftit, wiċċ imwiċċ, imma ma kienx taf it-tifsira il-persuna, il-kapaċità jikbar tagħha. Imma skopriet mbagħad trud is-silta li kellha għall-eżami tal-matrikola tal-Malti, meta kienet għadha sekondarja. U niftakar ġiet id-dar u qalt li max silta sabiħa, qalt li rajna tal-Lino Spiteri. Għalt li, insomma, u baqat isa punta referiment għax din kienet marbuta il-mod ta' kif kien kapaċi, mod mill-iktar uniku, jillustra kull ħaġa li jara u jaf Lino, u kienet marbuta mal-politika t-tifla tiegħi. Qed nixxerja forsi din għall-ewwel darba b'mod pubbliku, il-politika ma tħares leha minħabba fija u allura identifikat ruħha ma' ċertu sitwazzjonijiet li kienu deskritti ġifiri mill-Lino bl-aktar mod qabbli. Allura spiċċa punta riferiment biex tikkalma meta ħanajtek kważi taqbżilha minħabba fija xi kun ġara li xi ħaġa, eċetera, dak iż-żminijiet. Imma naħseb li llum rajna tip of the iceberg, jew smajna tip of the iceberg minn dak kollu li kiteb Lino. Allura l-Matilda diġà għattilha jekk ikolkom il-pjaċir li s-sena d-dieħla nerġgħu għal qrib il-birthday tiegħu nerġgħu nagħmlu serata oħra ħalli nkomplu nżommu ħaj dan dal-kobor ta' dil-pinna mill-aktar qawwija li kellu Lino. Naħseb li ngħidu x'ngħidu qatt ma nistgħu nagħtu biżżejjed ġieħ għal dal-kobor ta' intellett, dal-kobor ta' dil-pinna li tant għada relevanti sal-lum. Ġifirina nħoss li ħafna waqtiet fil-kidba tal-Lino Spiteri li jibqgħu relevanti mhux illum biss, mhux dakinhar li nkitbu imma llum u jibqgħu wkoll għall-futur. Nirringrazzjakom il-familja Spiteri tad-donazzjoni li tajtuna x'issa nħossu li il-librerija li hija ġdida, relattivament ġdida, u li tajna l-kustodja tagħha lill-Akkademja tal-Malti imliet ħatkun qed timla bil-kodba tal-Lino, rokna importanti ħafna li tirrifletti il-kobor ta' dan pajjiżna b'tant kittieba, partikolarment Lino, li tant kien kapaċi. Grazzi. Grazzi ħafna, Eccellenza, grazzi ħafna wkoll tal-preżenza tagħkom il-familja Spiteri. Permettu li nagħmel ftit ringrazzjamenti oħrajn, l-ewwel nett ukoll lill-kantanti, il-kompożituri, stidinihom ukoll hawnhekk, il-kittieba, il-Carmena Zoppardi, dak kulħadd li ta' semmu anki b'sagrifiċċju personali biex jgħinuna inwasslu din is-serata. Grazzi mill-qalb ukoll lil Joe Borch illum ħapostu hemm fuq illi jeni ħafna biex inwasslu din is-serata illejla. Issa nistidnukom fil-bitħa tal-palazz għal ftit refreshments.